Ir-regolatura s-servizzi tal-enerġija u l-ilma rrews fih dan il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir nieda one-stop shop għall-applikazzjonijiet kollha li għandhom x'jaqsmu ma' permessi marbutin ma' sistemi tal-enerġija rinnovabbli u l-feed-in tariff fuq 20 sena. Bekk inħolqot pjattaforma diġitali li se tissimplifika u tikkoordina l-proċessi kollha tal-entitajiet konċernati fosthom ir-rew stess, l-Malta u anke l-Arms. Fi-stqarrija tħabbar kif din il-pjattaforma teskludi lil dawk li jkunu qed iwettqu proġetti li għalihom japplikaw għal skemi ta' għotjiet. Madankollu dawk li jkunu fi proċess marbut ma' sistemi ta' enerġija rinnovabbli se jkunu jistgħu jaċċessaw il-pjattaforma permezz tal-ID personali fejn wieħed se jkun jista' jsegwi wkoll il-proċess tal-applikazzjoni tiegħu. Din il-pjattaforma tagħti wkoll lok lill-individwi li minflok jimlew l-applikazzjoni huma personali jistgħu jawtorizzaw fornituri f'isimhom biex jirreġistraw u jsegwu l-proċess tal-applikazzjoni tal-klijent tagħhom. Il-kap eżekuttiv tar-Rews Marġu Nabela tenna kif l-għan aħħari jibqa' dak li tiżdied l-effiċjenza li biha jopera dan il-qasam. L-idea ta' din il-pjattaforma diġitali huwa li dawn il-proċessi jiġu integrati f'sistema waħda. Din ħatamel il-ħajja ta' dawk li japplikaw iktar faċli. Biex wieħed jaċċessa din il-pjattaforma, irid jidħol fil-website tar-regolatur rews.org.mt fejn hemmhekk jista' jkompli bl-applikazzjoni tiegħu. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli spjegat l-impenn tal-Gvern fejn tidħol l-enerġija rinnovabbli. Irridu li niffaċilitaw l-affarijiet u allura permezz ta' dan il-one-stop shop qegħdin naraw li jinnaqsu l-burokrazija, però fl-istess ħin nagħtu viżibilità ikbar lill-applikant u nagħmluha iktar faċli biex min irid jinvesti f'enerġija rinnovabbli ikun qed jgħin lill-pajjiż kollu kemm hu ħalli ikollna ġenerazzjoni rinnovabbli fis-sorsi tal-elettriku tagħna.